Hemm bżonn is-serjetà nifqu nilagħbu u nifqu nikkompetu bid-demokrazija ta' pajjiżna. Hekk sostna t-teologu lettur fl-Università ta' Malta Fader René Camilleri meta kien intervistat fil-programm Perspettivi fuq Net Television wara l-artiklu li kiteb fit-Times fejn analizza dak li ħareġ mill-ġuri ta' Jorgen Fenech, analiżi li fiha semma kif pajjiżna ġarrab ferita li l-poplu Malti Wawċi irid jagħmel riflessjoni minnha. Matul din l-intervista mal-Avukat Roberta Bonello, Fader René Camilleri qal kif l-iżviluppi li qed iseħħu brabta mal-ġuri ta' Jorgen Fenech huma inkwetanti lil hinn mill-opinjonijiet tan-nies. Huwa ġuri li qiegħed jikxef ħafna affarijiet li konna nafu, affarijiet li ma konniex nafu, però żgur li lin mill-opinjonijiet tagħna huma affarijiet inkwetanti ħafna. U fakkar kif dan il-ġuri kixef il-kollużjoni ta' poter bejn negozjant u l-politiku u saħaq illi l-poplu qed jistenna il-verità kollha. Dan huwa ġuri illi nerġa' ngħid mhux qed insiru nafuha issa, immissa qed toħroġ ħafna iżjed fid-der fejn inti għandek kollużjoni bejn kriminalità u politika. U dik f'pajjiż hija serja ħafna. Barra minn hekk appella wkoll il-mexxejja ta' dan il-pajjiż kif ukoll il-pubbliku biex nifqu nikkompetu bid-demokrazija ta' pajjiżna għaliex f'dan il-mument hemm bżonn nagħmlu riflessjoni bħala pajjiż. Din hija demokrazija relattivament żagħżugħa. Imma ma nistgħux naffordjaw aħna illi nibqgħu nilagħbu bil-preżent u bil-futur ta' dal-pajjiż u tal-poplu tagħna. U allura jien inqis li dan il-ġuri fis-serjetà u fil-gravità kollha tiegħu b'mod ħafna profond, inħoss li jekk ma jkunx wake-up call għalina l-koll, jekk ma jixelx partita bozzot ħomor għalina l-koll, jekk ma jurinix illi il-politika ma tistax tibqa' miexja bil-mod kif imxiet sal-lum. Fader René Camilleri għalaq bil-qal li hemm urġenzi, emerġenzi u noqqasijiet illi jridu jiġu indirizzati sabiex il-preżent u l-futur ta' pajjiżna ma jibqax aktar imtappan.